Manuel Barbara ta' 53 sena minn Birżebbuġa baqa' jinżamm arrestat wara li fil-qorti ġie akkużat li kisser il-bib ta' barra ta' membru tal-familja wara argument li fih allegatament uża sikkina. Ir-raġel ġie akkużat li wettaq ħsara fuq bib ta' residenza f'Birżebbuġa u kien akkużat ukoll b'dannu kriminali u li jeddet b'sikkina lis-sit tar-residenza. Fil-qorti ġie spjegat li l-inċident seħħ wara argument li nqala waqt attività familjari tlieta filgħaxija li warajha l-akkużat mar fir-residenza in kwistjoni wara li l-persuni kollha inkluż il-vittma telqu lejn id-dar. Il-pulizija marru fuq il-post wara li daħlet telefonata dwar persuna li faqet bib ta' residenza. L-akkużat instab fil-viċinanzi fejn ġie arrestat wara li nstab b'sikkina f'idu u sikkina oħra fil-but. Li fil-passat affaċċjat akkużi brabta ma' frodi reġgħet spiċċat il-qorti wara li allegatament serqet ktib ta' ċekkijiet u użathom biex tħallas konta l-ispiżjar u tixtri biljetti għal katamaran għal 12 persuna li realizzaw tartwis li ġew imqarqa. Il-mara 40 sena minn Marsa Xlok ġiet miċħuda l-ħelsien mill-arrest. Il-qorti laqgħet it-talba ta' divjat fuq isimha biex tiġi protetta l-identità tal-wilt minuri tagħha. Il-każ beda jiġi investigat wara rapport li sar minn mara fl-Asta ta' Żejtun dwar suspetta erq wara li ġiet ikkuntattjata mill-bank biex jinfurma li ħarġu żewġ ċekkijiet fis-simha li ma sarfux għaliex ġiet innotata diskrepanza fil-firma. Minuti wara li għamlet ir-rapport, il-mara reġgħet marret l-Assa u qalet l-akkużata ammettiet li serqet il-ktib ta' ċekkijiet u wedita li setat il-flus lura u talbita biex ma teskalax l-affarijiet. Min filmati tal-kameras tas-sigurtà li ċċekkjaw il-pulizija irriżulta li kienet fil-fatt l-imputata li ħalset għal biljetti ta' 12 passiġġier bil-ktib misruq ta' ċekkijiet. Fil-qorti il-mara wiġbet mhux ħatja l-akkużi ta' serq aggravat. L-avukat tagħha spjega li l-mara tingħata trattament għal kundizzjoni ta' saħħa mentali. Il-qorti ddikjarat li mhix rasa mistrieħa li l-mara se żżomm għal kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest u anke hemm il-biża' ta' intralġ tal-provi għal daqstant żammita arrestata.